Il-Forum Unions Maltin, il-General Workers Union, il-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin, flimkien mal-UHM Voice of the Workers, qed jitolbu laqa mal-Gvern biex ikun diskuss mekanizmu ġdid ta' żieda tal-oli tal-ħajja dan fl-ambitu ta' ċirkustanzi eċċezzjonali preżenti u żieda enormi fil-prezzijiet. Din l-inizjattiva qed tittieħed ukoll fid-dawl ta' sitwazzjoni bla preċedenti li waslet biex il-kola fil-baġit li ġej se tkun qed titla' għal livell rekord ta' madwar 10 euro. Dawn il-unions li flimkien jirrappreżentaw eluf ta' ħaddiema se jkunu qed jingħaqdu flimkien bħala front wieħed biex jippreżentaw proposta li permezz tagħha l-mekkaniżmu tal-kola jkun jista' jirrispondi għal ċirkostanzi bħal dawn filwaqt li jkun assigurat li ssir ġustizzja fl-interess tal-ħaddiema u fl-interess ta' min iħaddem. Din il-proposta se sservi wkoll biex ikunu indirizzati ċertu anomaliji li jekk mhu se jsir xejn dwarhom fl-immedjat se jkunu qed waslu għal problemi kbar ftit ta' snin oħra. Fi stqarrija, il-UHM, il-General Workers Union, il-CMTU u l-Forum qalu li b'sens ta' responsabilità lejn il-membri iżda wkoll biex titħares is-sostenibilità tal-impjiegi se tkun qed titressaq din il-proposta għall-attenzjoni tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana issa li d-diskussjoni dwar il-budget qed tilħaq il-qofol tagħha. Fl-istess stqarrija, il-unions ma tawx dettalji jew indikazzjoni tal-mekkaniżmu li qed jiġi propost.